Ir-rapport tal-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità juri li matul is-sena li għaddiet intbagħtu aktar minn 4,100 titra lil persuni li kienu għadhom jużaw Blue Badges skaduti. L-Uffiċċju tal-Infurzar wettaq ukoll 52 spezzjoni wara rapporti ta' abbuż waqt li ġew ipprovduti 18-il sigħa ta' taħriġ lil 176 uffiċjal tal-infurzar tal-liġi biex jissaħħaħ l-għarfien u l-infurzar madwar Malta. Ir-rapport juri wkoll li aktar minn 3700 persuna ħadu sehem fit-taħriġ dwar l-ugwaljanza tad-diżabilità organizzat mill-Kummissjoni matul l-istess sena. Il-Ministru Giulia Farrugia qalet il-ħidma li għamlet il-Kummissjoni matul is-sena li għaddiet tirrifletti l-impenn kontinwu biex jittieħed is-servizz offrut u biex tissaħħaħ l-inklużjoni tal-persuni b'diżabilità fis-soċjetà. Kellna mal-1000 applikazzjoni u aktar minn €900,000 li nataw bħala refużjoni lill familji. Id-Direttur tal-Investigazzjoni u l-Infurzar tal-Kummissjoni, l-Avukat Bernard Busuttil, qallu matul l-2025 ġew proċessati wkoll 467 talba relatata ma' allegazzjoni ta' diskriminazzjoni għal bażi ta' diżabilità. Minn dawn 71% kienu marbuta mal-aċċessibilità fiżika. Fl-istess perjodu wkoll rajna 2800 applikazzjoni tal-Planning Authority li minnhom approvajna 57%. Fil-2025 ukoll ġbarna 72 Blue Badge li kienu folots u ġbarna wkoll 1600 Blue Badge li kienu qed jiġru fl-idejn li kienu jew skaduti jew qed jintużaw b'mod ħażin. Il-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità, Rhoda Garland, fissret 2025 bħala sena ta' progress u kollaborazzjoni b'ħidma kemm lokali f'ukoll fih dan l-Unjoni Ewropea. U wasmat li mid-49 impjegat tal-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità kważi nofshom huma persuni b'diżabilità.